Id-deputat Laburista Gino Kawki elenka wħud mir-raġunijiet għaliex il-Ministru Karl Mifsud Bonnici irid jerfa' r-responsabbiltà għan-nuqqasijiet fl-oqsma li jaqgħu direttament taħtu. Semma d-dewmien fil-każijiet tal-qorti kif ukoll id-dewmien fl-ingaġġ tal-gwardjani tal-ħabs. Qal li huwa inaċċettabbli li ma' diviżjoni waħda ikun hemm biss żewġ gwardjani. Qal li l-Ministru jrid jirrispondi għal dawn in-nuqqasijiet filwaqt li wera t-tama tiegħu li dawn jiġu indirizzati. Għannata tal-Gvern tkellmu d-deputati nazzjonalisti George Pulicino, Michael Gonzi, Filip Mifsud, Franza Ġus, Clyde Puli, Censu Gallia, Mario Gallia u Fredrika Zoppardi li l-koll iddefendew lill-Ministru Mifsud Bonnici. Waqt li faħru l-ħidma ta' Karl Mifsud Bonnici huma ddikjaraw l-appoġġ sħiħ tagħhom lejh waqt li żiedu li Mifsud Bonnici uża l-enerġija tiegħu biex skont huma pajjiżna jimxi l qudiem.